Huwa tajjeb li dawk li jinsabu f'pożizzjoni diffiċli mhux jiġu minsija. Dan huwa l-messaġġ tal-editorjal tal-gazzetta Malta Independent b'referenza għal dak li qal il-Prim Ministru s-Sibt li għadda meta żar lid-Dar tal-Providenza. Hemmhekk tenna l-impenn tal-Gvern li se jgħin lill-organizzazzjonijiet li kienu milquta mill-problema teknika fis-sistema telefonika waqt il-maratoni ta' ġbir ta' fondi li waslet biex ġew irreġistrati donazzjonijiet doppji. L-editorjal innota li l-Gvern qed jassisti lil dawn l-organizzazzjonijiet fl-istess waqt li qed jaħdem biex il-pajjiż ikompli għaddej f'pandemija u ma jintilfux postijiet tax-xogħol bl-għajnuniet bħal wage supplement. L-editorjal iżid kif l-impenn tal-Gvern lejn dawn l-organizzazzjonijiet se jfisser li l-proġetti pjanati bil-flus li suppost inġabru waqt il-maratoni ma jingħatawx il-ġenb biex il-persuni li jfittxu l-appoġġ minn dawn l-għaqdiet ikomplu jirċievu l-għajnuna. Fil-waqt li rrikonoxxa l-ħidma bla preċedent ta' dawn l-għaqdiet, l-artiklu temm jawgura lil Caritas, lid-Dar tal-Providenza u lill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund għal aktar ħidma biex ikomplu jagħtu servizz essenzjali lis-soċjetà.